Il-Prim Ministru Robert Abela flimkien ma' 4 mexxej Ewropej tal-Mediterran kiteb lill-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen dwar il-każ ta' tanker Russu bl-isem ta' Arctic Metagas. Fl-ittra il-mexxejja tal-Med5 li konsistu mill-Prim Ministru Malti flimkien mal-Prim Ministru Taljana Giorgia Meloni, il-Prim Ministru Spanjol Pedro Sanchez, il-Prim Ministru Grek Kyriakos Mitsotakis u l-President Ċipriot Nikos Christodoulides qegħdin jitolbu rispons waħdini fuq livell Ewropew, dan fil-waqt li esprimew l-intenzjoni tagħhom li s-suġġett jitqajjem fis-Summit tal-Kunsill Ewropew li se jibda l-ħamis bil-għan li b'kooperazzjoni mal-Kummissjoni Ewropea jintlaħaq ftehim fuq riżoluzzjoni effettiva li tiżgura s-sigurtà fil-Mediterran. Fil-fatt fl-ittra inxteħed dawl fuq il-perikli ta' natura marittima u ambjentali li dan it-tankerjat jitfa' iż-żona fiha, dan apparti d-diffikultà li pajjiżi qegħdin jaffaċċjaw fit-trattamenti mal-opra tal-baħar li hija suġġett tas-sanzjonijiet tal-Unjoni Ewropea imposti fuq assi Russi u miżuri oħra imposti minn ġurisdizzjonijiet oħra. Fl-isfond ta' żieda fil-frekwenza tal-attakki fuq opri differenti, il-mexxejja nnutaw l-importanza tal-iskattar tal-mekkaniżmu tal-protezzjoni ċivili tal-Unjoni biex ikun il-qafas li jipprovdi l-assistenza meħtieġa biex ikunu mobilizzati l-kapaċitajiet neċessarji biex jiżguraw is-sigurtà marittima u l-protezzjoni ambjentali. Fl-ittra semma wkoll is-sem tal-Aġenzija Ewropea għas-Sigurtà Marittima bħala l-aġenzija li kapaċi tikkoordina ir-rispons Ewropew. Intqal li tal-isem kapaċi jwassal għal sapport speċjalizzat b'kapaċitajiet diversi biex tiġi evitata ħsara ambjentali jew tkun mitigata kwalunkwe ħsara. Lilin mill-perikli imminenti, il-mexxejja nnutaw kif dan il-każ ta' opra li tagħmel parti minn dik hekk imsejħa bħala Shadow Fleet Russa qed iddur ma' sanzjonijiet imposti mal-Unjoni Ewropea u l-merkanzija inkluż żejt u gass qegħdin jibqgħu jiġu esportati.